Sigħat ta' taħdidiet u nkontri waqt il-Valletta Summit intemmu bi ftehim dwar pjantazzjoni imsejjes fuq 5 prioritajiet ewlenin. Prioritajiet marbuta ma' 16 l-inizjattiva konkreta li għandhom jitwettqu sa tmiem l-2016 bil-progress fir-rigward ikun fuq l-aġenda l-ewwel laqgħa tal-Kunsill Ewropew f'Jannar tal-2017. Propju meta Malta tieħu posta fit-tmum tal-istess Kunsill Ewropew. Kif saħqu bosta kelliema tul is-summit, l-eruq tal-kriżi jirrappreżentaw il-punt ta' tluq għal pjan approvat. Id-dokument jobbliga l-firmatarji biex jappoġġjaw il-pajjiżi Afrikani fit-tisħiħ tal-ekonomija tagħhom. B'hekk, kif tenna l-Prim Ministru Joseph Muscat, l-art tkun aktar sigura mill-baħar. It-tieni priorità, riflessa wkoll fil-prinċipji elenkati aktar kmieni minn Joseph Muscat, titratta l-migrazzjoni legali u l-mobilità. Mobilità li tista' toffri opportunità ta' tkabbira żewġ kontinenti anke permezz ta' skambji ta' studenti, riċerkaturi u imprendituri. Għal dan il-għan, l-Unjoni Ewropea impenjat ruħha biex fl-2016 tirdoppja l-boros ta' studju taħt il-programm Erasmus+, waqt li se jisaħħu l-mekkaniżmi legali biex persuni f'riskju estrem jiġu rilokati b'mod immedjat. Il-protezzjoni internazzjonali u dritt tal-ażil lil minħaqqu kien punt ieħor li l-mexxej Ewropej u Afrikani qablu fuqu. Għalhekk se jiżdied l-appoġġ lil dawk il-pajjiżi li qed jospitaw l-immigranti, inkluż aktar sigurtà fiċ-ċentri ta' akkoljenza u sostenn lil komunitajiet lokali. Ir-raba' priorità għaż-żewġ kontinenti tibqa' l-ġlieda kontra l-migrazzjoni illegali u traffikanti tal-persuni. Fost il-miżuri ppjanati għas-sena d-dieħla hemm dik li jsiru kampanji edukattivi l-aktar f'pajjiżi t-oriġini dwar il-periklu u ċojjel mijiet ta' persuni li jtilfu ħajjithom fi vjaġġ li laqahom ma' destin kiefer. Dawn għandhom ikunu akkumpanjati minn kontroll konġunt tal-fruntieri fuq bażi reġjonali u nazzjonali waqt li se jitwaqqaf tim ta' investigazzjoni bilan li ħarbtu l-kobba tal-kriminalità organizzata fir-reġjun. Finalment, il-pjantazzjoni jpoġġi importanza fuq ir-repatrijazzjoni ta' migranti li ma jikkwalifikawx għall-ażil fl-Ewropa. Dan ukoll kien wieħed mill-punti kruċjali mqajma mill-Prim Ministru Joseph Muscat u rifless fid-diskorsi tal-kelliema sussegwenti. Abbażi tal-qbil l-Unjoni Ewropea se ssaħħaħ il-kapaċitajiet loġistiċi u operattivi tal-pajjiżi tal-oriġini bilan li tonqos il-burokrazija ritorn effettiv tal-migranti. Tant li fl-ewwel nofs tal-2016 uffiċjali minn 10 jew aktar pajjiżi Afrikani se jipparteċipaw f'missjoni biex jidentifikaw in-nazzjonalità ta' migranti irregolari. Dan kollu jista' jseħħ bis-sostenn ta' madwar 2 biljun euro mill-Fond Emerġenza għall-Afrika li twaqqaf propju fit-tieni jum tas-summit. Summit li kif mistenni sarraf id-determinazzjoni tal-istati parteċipi fi pjan konkret biex jissalvaw il-ħajjiet u fuq kollox jagħti futur prosperu lil ġenerazzjonijiet futuri.